Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li ċ-ċifri ppubblikati mill-Eurostat fl-aħħar jiem jikkonfermaw li l-faqar f'pajjiżna kompla jonqos b'rata qawwija. Il-Ministru Falzon qal li l-faqar naqas bis-saħħa ta' bosta miżuri li ħa il-Gvern fl-aħħar snin u bit-tkabbir ekonomiku qawwi li wassal għal aktar ġid fil-pajjiż. Kellek diversi miżuri, naħseb li kien approach holistiku tajjeb, jekk pereżempju nħarsu lejn persuni li kienu jsibuha diffiċli biex saħnu djarhom fix-xitwa, żgur li kienet il-miżura ta' traħis tad-dawl u l-ilma. Jekk qed nitkellmu fuq il-xogħol li huwa aktar available għan-nies li qed jaqalgħu iktar flus in-nies, żgur li dak huwa riżultat ta' diversi aspetti. Il-Ministru Falzon tkellem dwar bosta xejriet pożittivi fosthom dak li l-faqar naqas b'4% bejn l-2013 u l-2016. Matul l-istess snin, dawk friskju ta' faqar naqsu minn 99,000 għal 85,000, jiġifieri b'aktar minn 14,000 ruħ fosthom tfal. Il-persuni mċaħda severament mill-ħtiġijiet bażiċi ta' kuljum naqsu b'20,000, tant li minn 39,000 fl-2015 niżlu għal 19,000 fl-2016. Dan ifisser li dawk imċaħda severament sal-2016 naqsu b'aktar minn nofs. Il-Ministru Falzon fakkar li sal-2013 ir-rata ta' persuni f'riskju ta' faqar jew f'esklużjoni soċjali kienet kważi f'livell ma' dak ta' pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea, filwaqt li fl-2016 Malta esperjenzat ritmu ta' tnaqqis fil-faqar jew fl-esklużjoni soċjali ta' 3.5% aħjar mill-medja ta' pajjiżi oħrajn fl-Unjoni Ewropea. Huwa qal li minkejja li l-aħħar statistika tal-Eurostat titkellem dwar is-sena 2016, l-indikazzjonijiet juru li l-faqar kompla jonqos anke matul l-2017 bis-saħħa ta' aktar miżuri soċjali li ħa il-Gvern matul il-budgets. Is-Segretarju Permanenti Mark Musu qal li dan it-tnaqqis se jkun possibbli bis-saħħa ta' miżuri li ddaħħlu wara l-2016. Dan ifisser allura li issa l-istatistika li jmiss l-2017 ħad tkun ibbażata fuq il-miżuri li kienu daħlu fl-2016. Fl-2016 niftakru li l-Gvern kien implementa diversi miżuri li laqtu b'mod pożittiv ħafna lil firxa kbira ta' pensjonanti, speċjalment dawk bil-pensjoni minima li hemmhekk dawk il-pensjonanti kienu ħadu żidiet sostanzjali fil-pensjoni tagħhom. U bla dubju allura flimkien ma' miżuri oħrajn li kienu ddaħlu f'dik is-sena partikolari nistennew li dawn ukoll iħallu impatt pożittiv fuq l-istatistika. Is-Sur Musu hemm jgħid li minkejja dan it-titjib inkoraġġanti ferm fadal ħafna xogħol xi jsir biex verament tittejjeb il-ħajja tal-poplu Malti u Awċi kollu kemm hu.